Femmen damres għam l-oppozizjoni għal-liġi tal-istampa ġiet proposta dħul tal-liġi tal-islep f'pajjiżna. Slep hija rikors strateġiku kontra l-parteċipazzjoni pubblika. Minna n-nifisa, din il-liġi kienet introdotta minn pajjiżi oħrajn biex naqqas iċ-ċans ġurnalisti ġu mresqal qorti f'kawżi frivoli, sempliċement biex il-ġurnalisti jiddaħħal f'ispejjeż legali żejda. Espert legali neutrali, Paul Kakija, għal kif din il-liġi tkun qed tirrestrinġi rikors kontra ġurnalist Malti f'ġurisdizzjonijiet barranin. L-oppożizzjoni ħadet idea minn din il-leġiżlazzjoni li qed insemmi li tiżisti f'ċerta pajjiżi barra minn Malta. U għamlet proposta li kienet fil-forma ta' Private Members Bill fejn qed tgħid illi jekk ġurnalist xi ħadd jagħmilu kawża l-mala fama barra minn Malta, allura dik is-sentenza li tingħata minn qorti barra minn Malta m'għandix tiġi enforzata f'Malta. Din tfisser li l-proposta hija li l-liġi tal-istampa tkun emendata b'tali mod li l-qrati Maltin biss ikollhom ġurisdizzjoni li jisimgħu dawn it-tip ta' kawżi kontra persuni Maltin, u jekk tingħata sentenza kontra persuni Maltin minn qrati barranin, din ma tkunx infurzata f'pajjiżna. Il-Gvern huwa kontra din il-proposta, għaliex kif spjega Kakija, il-liġi Malti hija diġà toffri biżejjed protezzjoni filwaqt li din it-tip ta' liġi tista' toħloq problemi mal-liġi Ewropea. Hemm problema għal-rigward ta' sentenzi ġejjin mill-Unjoni Ewropea minħabba l-ordinament ġuridiku tal-Ewropa u fir-rigward ta' sentenzi ġejjin minn barra l-Unjoni Ewropea jidhir li jiena illi diġà hemm qafas legali li jagħti protezzjoni lil persuni Maltin li ġew konvenuti f'kawżi barra minn Malta fejn huma lakinu domiċiljati, lakinu residenti u fejn huma ma sottomettowx għal-ġurisdizzjoni tal-qorti barranija.